Inti semmejt ukoll tim ta' esperti illi għenuk tfassal. U għadhom jgħinuni. U għadhom jgħinuk, mela. Xadna d-dejjinu billi. Li għet jgħinuk biex nkunu preċiżi tfassal dan il-pjan. Meta titkellem fuq tim, normalment wieħed jifhem grupp ta' individwi b'abiltajiet differenti, bi kwalifiki differenti li jkunu ġejjin minn differenti u allura jista' jikkontribwixxu lejn pjan aħħar għabbażi ta' setturi differenti. Qed ngħid so? Iva mela. U ġifieri dan it-tim kif inhu kompost? Dan it-tim huwa kompost minn periti. Illi nħu l-okkazjoni biex nirringrazzjahom għaliex xina fl-aħħar mill-aħħar ma nistax ngħid isma' ħlom dan il-proġett imbagħad jgħidu lek isma' dak ma jistax isir għandek nies illi jaħdmu fl-iskemi ġewwa l-mepa biex naraw illi dak li qegħdin ngħidu jistax isir jew inkella hu mhix. Impjegati tal-mepa li tal-mepa li qed iduna l-feedback nista' ngħid illi din il-ġimgħa persuna li taħdem sewa fil-qasam tat-turizmu li għamlet suċċess ħaniltaqgħu magħha il-ġimgħa d-dieħla li xi interessata wkoll li f'dak li huwa turizmu tinvesti fis-sawt ta' Malta għaliex temmen li s-sawt ta' Malta huwa kapaċi u tejjeb għaliex meta qed ngħidu s-sawt ta' Malta jiena nemmen ħafna fuq turizmu. Turizmu iġiblek il-flus, jiġifieri jekk tara l-Partit Laburista fin-96 kif ħadem investa ħafna f'dak li huwa turizmu għaliex it-turizmu jħallilek ħafna xogħol. Taħdem il-gvern żdiedu t-turisti xi ħaġa pożittiva wkoll, però aħna rridu nżidu t-turizmu anke fis-sawt imma il-problemi. Kif ħatamela din? Kif se tagħmel? Għax li tibni l-lokanda mhux biżejjed biex iżid it-turizmu? Għaliex inti meta tissemmi s-sawt ta' Malta u tagħmel pubbliċità qawwija dwar dak kollu li tista' tagħmel li tista' tara fis-sawt ta' Malta, dan hija ħasra pereżempju kif il-ħajpu ġium ħafna nies laqas jersqod da' turizmu ma ftit jiena hemmhekk noqgħod qed il-ħajpu ġium. Iva kif qatt ma nara kjuwiet biex jaraw dal-ħajpu ġium storja bħal dik il-fortizzi, is-swarijiet li hemm, pajjiżi oħra tmur, is-swarijiet jagħmlulek tur ta' ġurnata. Tibqa' għaddej minn fuqhom u da. Kif hawn Malta daw laqas jeżistu? Huwa interessati li jsir dan ix-xogħol għaliex jekk ikoll u aħna rridu li b'mod li jkollok luk hija ħasra pereżempju din insemmu l-Ġermana waqgħet u ma sarx isem suqgħod nidħol għaliex ma sarx u x'ġara u ma ġarax, imma hija ħasra li l-Ġerma li kienet saqsi lin-nies li għandhom il-ħwienet hemmhekk u jgħidulek kif niżlu l-restorants biex inti l-mod li tibqa' hawnhekk li inti mort f'lukanda fis-sawt. Jkollok attrazzjoni. Inti bqajt fis-sawt għaliex għandek tmur f'lukanda fis-sawt jkollok titla lej tasliba biex tagħmel l-għana. Però qed niskanta li minn dan it-tim ma semmejtlix li għandek esperti fl-ekonomija għaliex inti biex ikollok żvilupp sostenibbli ta' reġun fl-aħħar mill-aħħar huwa reġun is-sawt ta' Malta jrid ikollok xi ħadd ta' bażi biss ekonomiku. Ma semmejtlekx kollox u ġifieri għandna għandek periti investituri għandek social workers. Xaħat mill-mepa għatli għandek mhix wieħed hemm aktar minn wieħed u l-aspett ekonomiku. U anke hemm min huwa f'dan il-qasam li ħadem f'dak li huwa turizmu kif semmejtlek li għandna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla li xixtieq illi spinta turizmu fis-sawt. Fil-fatt li tinsaqsik l-aspett ambjentali f'dat tim ta' nies li għandek. Per eżempju, huwa rappreżentat? Mhix bil-forsu, bil-forsu.